Waqt l-attività Ajmin organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti fit-Tattingers ir-Rabat, il-mexxej Laburista Joseph Muscat spjega x'tip ta' politika se tkun qed tiġġib magħha r-roadmap tal-Partit Laburista. Mmorru għall-politika tal-għaqda, għall-politika u l-ħsieb illi dan il-pajjiż nistgħu nħalluh aħjar għal uliedna fejn meta nħarsu lejn meta ħankunu qegħdin inħarsu lejn uċuħ ommijietna u missirietna, meta nħarsu lejn uċuħ uliedna, meta nkunu qed inħarsu lejn uċuħ il-Maltin il-ġodda, in-nies li qegħdin fostna, qegħdin jiżżewġu fostna u qegħdin ikollhom l-ulied fostna, dak l-ulied huma Maltin ukoll. Aħna meta nħarsu lejn xulxin, irrespettivament minn kollox, nħarsu lejn xulxin u naraw wiċċ ta' Maltin u kburin, għax Malta tagħna l-koll. Fil-preżenza ta' ħafna żgħażagħ tkellem dwar il-proposti għal gżira Awċija fosthom ta' xogħol fgħawdex għall Awċin, l-inċentivi għal min jiftaħ negozju fgħawdex u l-ħolqien ta' suq totalment ġdid bl-iżvilupp ta' cruise liner terminal. Semma l-att ta' skemi li se jkunu qed jgħinu liż-żgħażagħ li waslu biex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. U għal dawk li jixtiequ tfal, gvern ġdid se jkun qed jifforma ċentru għall-adozzjoni u l-fostering bil-ġenituri jingħataw l-aqwa trattament u ma jaqgħux vittmi ta' rackets barranin. Id-dwejjaq li jaqbadni kull meta nisma' stejjer ta' persuni li jinqabdu f'pajjiżi oħra, l-Asja, fl-Afrika, fejn jinqabdu bi problema burokratika li f'daqqa waħda jiġġamjalek kollox. U tħossok waħdek. Dan iċ-ċentru għandu jkun il-post minn fejn dawn il-persuni isibu l-għajnuna min jigwidhom u jkun hemm ownership, mhux burokrazija, imma għajnuna li ċittadini li jridu jaddottaw. Qal li dawn l-ommijiet għandhom jingħataw il-maternity leave kollu u bi flessibilità u l-istess japplika l-missier. Semma wkoll il-proposti innovattivi biex pajjiżna jkollu skola tal-arti u post fejn il-mużiċisti ikunu jistgħu jipprattikaw u eventwalment itellaw gigs b'mod regolari. Lil dawn iż-żgħażagħ qed ngħidulhom isma' nemmnu fikom, ħajkun hemm post, plug and play u anke post fejn tistgħu tagħmlu performances. Għal-qasam sportiv Joseph Muscat elabora fuq 3 proposti konkreti li jitwettqu mas-settur privat. Il-ftuħ ta' indoor pool biex jinkoraġġixxi qabża ta' kwalità fil-qasam tal-hawn f'pajjiżna, range internazzjonali tal-isparar li tkun tista' tattira kompetizzjonijiet kbar u tiġġenera turiżmu sportiv kif ukoll track multi-use għal motorsports. Qal li pajjiżna jrid ikabbar kultura fejn kulħadd ikun jista' jagħmel attività fiżika mhux biss it-tfal Maltin li bħalissa huma fost l-aktar li jbatu bl-obeżità. Joseph Muscat qal li permezz ta' politika responsabbli m'hemm xejn li gvern ġdid mhux konvint li se jkun jista' jwettaq fil-5 snin li ġejjin. Kemm il-darba jena tal-fiduċja. Qal li l-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista se jkompli għaddej bil-kampanja pożittiva tiegħu. Kapaċi li dan il-pajjiż nagħtu aħjar mill-medjokrità illi dan il-gvern sfortunatament tefana fija, wiċċ ta' Maltin u kburin fuq il-fatt li minkejja n-negattività li jipromovi ħaddieħor aħna ħanibqgħu għaddejjin kampanja pożittiva li titkellem dwar it-tajjeb li nistgħu nagħmlu f'dan il-pajjiż.